Il-Premju Nazzjonali Ħaddiema tas-Sena ingħata lil Rodrien Marija Celeste li taħdem bħala uffiċjal tat-teknoloġija fil-Ministeru tal-Finanzi. Hija ħadmet b'impenn li qabeż id-dmirijiet normali u b'mod professjonali u edukat għenet biex jittaffu l-proċessi tas-servizz pubbliku fi żmien il-pandemija. Ma stennejtix, vera ma stennejtix. Kont eċitata ħafna. Nirringrazzja ħafna il-kollegi kollha tiegħi mhux Office of the CIO biss imma l-finanzi kollu. Għal din iċ-ċeremonja kien hemm preżenti il-President ta' Malta George Vella li appella biex ma ninsewx lil dawk li minħabba l-pandemija sfortunatament tilfu xogħolhom. Min-naħa tiegħu l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abbelas qal li x-xogħol ma jipprovdix biss għajxin imma wkoll jagħti identità. Nħarsu l-qudiem biex filwaqt li nkomplu noħolqu x-xogħol, nkomplu nżommu l-ħaddiema tagħna fuq il-post tax-xogħol, nħarsu l-qudiem però għal b'kuraġġ biex ngħaddu minn dan il-perjodu li għaddejjin minnu ħalli s-sena d-dieħla tkun is-sena fejn il-pajjiż jirkupra mill-aspett ekonomiku li jfisser ukoll jkompli jkattar ix-xogħol u nżommu l-ħaddiema fil-postijiet tax-xogħol tagħhom.